Il-prezz taċ-ċilindri tal-gass se jorħos b'effett minn nhar it-Tnejn. Ħabbar dan il-Ministeru tal-Enerġija permezz ta' stqarrija li fiha fisser kif din hija parti mill-politika ta' stabbiltà tal-Gvern fil-prezzijiet taċ-ċilindri tal-gass. Għax-xhur ta' Marzu u April il-prezz taċ-ċilindri tal-gass ta' 12 kilo se jinżel minn 18 euro għal 17 euro, roħs ta' euro għal kull ċilindru. Dan huwa l-orħos prezz fl-aħħar 3 snin għal dan il-perjodu. Il-prezz f'April tal-aħħar sena tal-amministrazzjoni preċedenti kien ta' 19 euro u 70 ċenteżmu. Il-Ministeru tal-Enerġija qal li din il-politika ta' stabbiltà fil-prezzijiet qed wassal biex il-konsumaturi Maltin igawdu minn rata ta' inflazzjoni ferm iktar baxxa mis-snin ta' qabel. Dan peress li l-politika ta' stabbiltà qed tnaqqas l-inċertezza tal-prezzijiet u qed tagħmilha faċli għan-negozji u l-familji biex jippjanaw l-ispejjeż tagħhom minn qabel. Dan b'kuntrast ma' ċaqliq fil-prezzijiet tal-gass xahar b'xahar fi żmien l-amministrazzjoni preċedenti. Il-Ministeru għall-Enerġija u s-Saħħa jirringrazzja lill-kumpanija Liquigas għall kooperazzjoni tagħha biex titkompla l-istabbiltà fil-prezzijiet tal-gass u lill-Awtorità Maltija għar-Riżorsi tal-ħidma tagħha.